Fid-dibattitu fl-Università ta' Malta, Robert Abela kien l-aktar mexxej konvinċenti mal-istudenti. Dan kien is-sentiment tal-istudenti universitarji infushom u anke dawk tal-Junior College li attendew għal dibattitu ta' madwar satej u nofs. Fil-verità, speċi tista' tgħid kollha għamlu punti validi, però naħseb l-iktar wieħed li ħadgost nisimgħu jitkellem u li għamel sens għalija Robert Abela. Minn dejjem ġobni kif jitkellem Robert Abela. Il-kliem su jaf kif iqiegħdhom biex jikkonvinċi n-nies. Speċi miegħu l-iktar li qbilt u li joġobni. Tkellem vera sew, wieġibhom tajjeb il-mistoqsijiet u meta ġili anke kif tgħid, għallu xi ħaġa kontrih taf kif ir-risposta li ta' ma kienitx attakk personali lanqas kienet appeal to whatever, naħseb tkellem mod vera tajjeb. L-istudenti universitarji għalu tagħhom għaliex Robert Abela ikkonvinċihom. Dr. Robert Abela għaliex kien ċert u kien preparat anka bil-kummenti u bl-affarijiet li beda jgħid. Nemmen illi Robert Abela kien iktar sodisfaċenti. Ovvjament Robert Abela kemm bl-argumenti tiegħu u mid-dera anke s-sala qablet li Robert Abela ġifieri. Bla dubju Robert Abela. Robert Abela, il-punti tiegħu hekk joqtuna ħafna. Fil-fema tiegħi naħseb l-iktar li konvinċina u tkellem sinċir kien Dr. Robert Abela għax tkellem u l-klim li qalu l-proposti li beda jgħid, nemmen li kienu u ħajseħħu żgur u qegħdin hemmhekk għal pajjiż u għal poplu Malti kollu. Bla dubju ta' xejn Robert Abela għaliex dak li wettqu. Robert Abela. U għaliex? Inħoss li għamel argumenti iktar jagħmlu sens u li favurna iż-żgħażagħ. Maż-żgħażagħ għamlu ħoss il-proposti li qed jippreżenta il-Partit Laburista quddiem il-poplu. Anke l-miżuri li tħabbru sissa, il-manifest elettorali, naħseb iktar wieħed ta' min jafda manifest elettorali li ħajsir mill-Partit Laburista milli wieħed li nbidel madwar 5 darbiet issa. Bla dubju ta' xejn l-għajnuna liż-żgħażagħ iżjeda fl-istipendji u l-għajnuna ta' 10,000 10 snin fuq il-lowns tal-ewwel proprjetà tagħna. Il-proposti li laqgħet ħafna l-żgħażagħ rajtu jien, u infatti kien hemm rispons qawwi fis-sala miż-żgħażagħ. Ovvjament il-Prim Ministru konvinċa wera llum li kapaċi juri luħu kemm hu b'saħħtu f'dibattitu ġifieri u apparti minn hekk kontrast mal-kap tal-Oppożizzjoni wera li hu kapaċi ħares lejn pożittiv, mentri l-kap tal-Oppożizzjoni dejjem ħajjix fil-passat.